Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tiegħi jiena Father Mario Camilleri, ġejt ordinat saċerdot in 1984. Ix-xogħol tiegħi naqsmu bejn il-parroċċja tal-Musta u hawnhekk ġewwa l-Kurja. Illum nirringrazzjaw lil Alla għal żewġ doni grazzi speċjali. L-ewwel nies li huwa stess tedinna għall-mejda tiegħu. It-tieni li tagħna il-grazzja li aħna nilqgħu din l-istedina tiegħu. Għalhekk ħuti ejjew nitolbu maħfra lil Alla ta' nuqqasijiet tagħna sabiex kunu nistgħu niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqan l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallejt tmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emija l-tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, Kristu ħelisna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu għonqkom għal madmat tal-jasar. Araw, jiena, Pawlu, qiegħed ngħidilkom. Jekk toqgħodu għaċ-ċirkonċiżjoni, xejn ma jkun jiswilkom Kristu. Jiena nistqar għal darb'oħra qudiemkun minqat għaċ-ċirkonċiżjoni li hu marbut għal ħarsien tal-liġi kollha. Intom li tfittxu l-ġustifikazzjoni fil-liġi, intom maqtuwa minn Kristu. Intom twarrabtu mill-grazzja. Imma aħna t-tama tal-ġustifikazzjoni nistennewha bl-Ispiritu permezz tal-fidi. Għaliex fi Kristu Ġesu, biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajrha, xejn ma jkun jiswa ħlief biss il-fidi li taħdem permezz tal-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Ħatinżel fuqi tjubitek mulej. Ħatinżel fuqi tjubitek mulej. Ħatinżel fuqi tjubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Tneħħi li qatt minn fommi kliem is-sewwa għax jien fid-digrieti tiegħek nittama. Ngħidu flimkien ħatinżel fuqi tjubitek mulej. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Unkun bla xkil fil-mixi tiegħi, għax jiena nfittex il-preċetti tiegħek. Ngħidu flimkien ħatinżel fuqi tjubitek mulej. Nitaxxaq bil-kmandamenti tiegħek li jiena ħabbejt. Nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-preċetti tiegħek. Ngħidu flimkien ħatinżel fuqi tjubitek mulej. Il-kelma ta' Alla hi qawwija u ħajja, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien qiegħed jitkellem, wieħed Fariżew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qgħad bil-qiegħda. Imma il-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħasilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu, u issa intom il-Fariżej, intom natfu it-tazza u l-platt minn barra, iżda minn ġewwa intom mimlija serq u ħażen. Kemm intom bla moħħ? Min jagħmel in-naħa ta' barra m'għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa. Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa. U taraw kif kollox ikun ilkom nadif. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għatu karità minn dak li hemm ġewwa. Ġibu qudiem għajnejn episodju simili bħal dan li qrajna llum. Ġesu mistieden għand wieħed għall-ikel, għand wieħed Fariżew, u jara n-nies ifittxu l-postijiet ta' quddiem. Però llum nikkonċentraw fuq il-parir li ta' Ġesu lil dan il-Fariżew. Meta tistieden, tistiedenx il-ħutek lil tal-familja jew nisonja. Illa għaliex dan għandhom nejn ipattulek pjaċir bi pjaċir. Meta tistieden, stieden il-foqra, stieden il-matubin, stieden li minn marit, stieden li minn ma jiflaħx. Mbagħad Alla irrodlokum. Mela, min ma jagħtix mill-qalb ifittex l-interessi tiegħu li jew jirċievi daqskemm ta' jew forsi ftit iktar. Min jagħti mill-qalb imma ma jfittix l-interessi tiegħu il għaliex jistieden min ma jistax iħallsu blura. U allura tgħiduli id-dixxiplu ta' Kristu li jistieden mill-qalb x'irid jagħti, x'għandu x'jagħti, fuq kollox il-ġid tiegħu x'inhu. U San Pawl fit-tieni jittra lill-Korintin ifissrilna dan eżattament mod tajjeb. Jgħidilna Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar sabiex intom tistanu mill-faqar tiegħu. Mela l-għana tad-dixxiplu ta' Kristu, tan-Nisrani, ġie mogħti lilu minn Kristu. Bil-faqar ta' Kristu intom stanejtu. Mhux hekk biss, imma l-għana tad-dixxiplu huwa Kristu stess. Id-dixxiplu jaf li l-għana tiegħu huwa li huwa jgħix fi Kristu u Kristu jgħix fih. Għalhekk jagħti bil-qalb. U meta id-dixxiplu jagħti mill-qalb, ikun qed jagħti lil Kristu lill-oħrajn. Għalhekk id-dixxiplu permezz tal-lotja tiegħu mill-qalb ifejjaq, iqajjem u jerġa' jagħti dinjità lil min m'għandux dinjità, jieqaf mal-oħrajn sabiex imbagħad il-missier li jara fil-moħbi irodluhu. U l-missier x'irroddilna meta aħna bħala d-dixxipli għaqlin ta' Kristu nagħtu lilna nfusna, nagħtu lil Kristu lil min verament għandu bżonn. Niftakru fil-parabola tal-qaddej għaqli li meta jiġi sidu, jiġi xejn jiġi, isibu medi fuq ix-xogħol tiegħu, jagħmel ix-xogħol tiegħu. Jgħidilna Ġesu tassew ngħidilkom li jitħażem hu qiegħdu fuq il-mejda u jgħaddi iservih. Ħaġa li l-Imgħallem tagħna Sidna Ġesu Kristu ġiġà jagħmilha magħna kull jum meta niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Il għaliex lilna ipoġġina fuq il-mejda, jitħażem hu u jagħtina lilu nnifsu il-ġisem u d-demm tiegħu bħala l-ikel u x-xorb tagħna sakemm naslu fis-sema pajjiżna. U benda naslu fis-sema pajjiżna
il-missier bħala għaddejja fidili u għaqlin jatina is-sem tiegħu. Il-ħajja fil-preżenza tiegħu. Allura, id-disċiplu ta' Kristu, in-Nisrani, bħalli mallem tiegħu jagħti lilu nnifsu flimkien mal-li mallem preżenti fih lill-oħrajn. Sabiex b'dan il-mod huwa jkun qed jagħti mill-qalb, sabiex b'dan il-mod ikun qed jagħti dak kollu li rċieva mingħand li mallem tiegħu. Jeżis, il-mulej jagħti lil kull bniedem il-possibilità li jarfu u jħobbu. Sabiex dan id-don iseħħ f'kull wieħed u waħda minna nitolbu u ngħidu mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej qajjem fil-Knisja tiegħek għallima tas-sewwa u xhieda tal-imħabba. Sabiex inkunu għad-dinja dawl li jdawwal u eżempju li jkaxkar lill-oħrajn. Nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Wassal mulej lill-bnedmin kollha tal-art sabiex jarfuk bħala ħalliq u feddej tagħhom. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej għati lil dawk kollha li ma jħossuhomx maħbuba, li jġustifikaw l-imħabba mhix kundizzjonata tiegħek u jimlew il-vojt ta' qalbhom bik. Nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Ejn mulej lilna l-koll sabiex fil-waqt li nkunu sinċiri ma' kulħadd ma nħallux il-verità tfixkel ir-rispett u l-imħabba ta' bejnietna. Nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Nitolbu. U Alla missier li qatt li ma tridx id-dnub ma tiċħad qatt il-maħfra tiegħek lil midneb li jindem. Għati li aħna l-koll nieħdu mill-milja tal-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna naddu għall-glorja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
nerfu luna il-fuq, nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħaj lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu sina. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fida ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh sa ma jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bl-għajda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis ta' sew int mulej, inti il-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kon wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nradulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa Omma Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet,
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna li talbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħen jinaħna għaliex mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċekontana mulej
nitolbu lill-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna u jħarisna il-mulej ħanin li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ikun imbierek isem il-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Din it-talba tar-Rużarju Mqaddes nofru għal dawk kollha li fil-bżonnijiet tagħhom talbuna niftakru fihom fit-talb tagħna. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel misteru ta' dbatija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minuħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tad-batija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tad-batija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Raba misteru minn tal-batija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-ħames misterju mit-tadbatija li kontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna u nibku u nolqu f'dan il-wied tan-Nuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, daw għallejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruhuma fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina,
Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità imqazza Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull imam, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddis Omm Alla, biex ikun jistoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdi dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej, il-arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu,
Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għallalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka il-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Umm, imbirek San Giuseppe Arus Kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.